Is-sistema tas-saħħa kienet qed titmexxa b'mod fejn ħadd ma jaf fejn isejra. Fil-fatt lanqas teżisti sistema waħda ta' kontroll fuq ix-xiri tal-mediċini. Min jixtri mediċini llum ma jafx qed jiġri fl-isptar Mater Dei u lanqas jafx qed jiġri fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Lanqas jeżisti kontroll fuq it-tibdil li jsir fuq il-karta s-safra. Dan qalu l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu fejn saħaq li mill-analiżi li qiegħda ssir bħalissa fis-settur tas-saħħa ħareġ li l-mismanagement u l-ħela li qed jiġu identifikati fl-Isptar Mater Dei huwa fenomenali. L-ammont ta' mismanagement u ta' ħela li qed insibu huwa fenomenali. Illi jekk dak il-ħela, jekk dak il-mismanagement li jiswa miljoni kbar u dal-waqt ħankunu qegħdin nuru. Kwantifikajtuh? Qed nikkwantifikawh u nista' ngħidlek li l-kont mhux finali huwa eżorbitanti. Kien hawn li Prim Ministru qal li l-Gvern preċedenti ma kienx qed jaġġorna l-karta s-safra meta tabib ikun ordna lil pazjent biex jibdel tip ta' mediċina li ma tkunx ħadmet fuqu ma' mediċina oħra. Dan in-nuqqas ifisser li jibqgħu jidhru ż-żewġ mediċini fuq il-karta s-safra. Bil-Gvern jibqa' jaħżen iż-żewġ mediċini meta waħda minnhom ma tkunx se tintuża aktar mill-pazjent. Il-Prim Ministru qal li dan wassal biex il-Gvern ma jkollux flus biex jixtri mediċini oħra u hemm tqum il-problema tal-out of stock. Jiġifieri, jekk inti din is-sena mort għand it-tabib u tak żewġ mediċini. Okay. Mbagħad ġirrak 6 xhur oħra it-tabib u għallek isma' dil-mediċina mhux qed taħdem fuqek ta' ħanneħħielek. Jibdililek. Ħanibdililek u ħantik oħra. Taf li aħna bħala gvern ma nabdejtjawix x'taf xiġri? Jiġri joħorġu erba' Mela, jiġifieri jekk qabel kont tieħu żewġ mediċini u t-tabib ħassarlek waħda u issa tak żewġ mediċini mod ieħor għax żidlek oħra, ħassarlek waħda u żidlek oħra, jien nibqa' nistokkjalek għal 3 mediċini. Jiġifieri nibqa' nistokkja l-mediċina li inti ma tużax. Għax ħadd ma jinforma, Alla jbierek. U x'jiġri mbagħad jiġi l-out of stock. Joseph Muscat kien mistoqsi jekk jaħsibx li dan huwiex każ ta' negliġenza jew abbuż. Jien nittama li negliġenza. Għax nittama li kien las ta' min kien jmexxa qabel illi kien jwassal għal dan l-affarijiet. Għax verging fuq il-kriminali dan l-affarijiet. Il-Prim Ministru qal li ftit tax-xhur ilu Simon Busuttil kien qal li l-mediċini out of stock huma l-istess bħal meta supermarket ikollu prodotti out of stock. Joseph Muscat qal li jekk għall-kap tal-Oppożizzjoni din is-sitwazzjoni hija aċċettabbli, għalih mhijiex għax hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq it-tmexxija ta' supermarket iżda dwar is-saħħa tan-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni darba kien qal ftit tax-xhur ilu li jkollok mediċina out of stock normali bħal meta jkollok l-out of stock fis-supermarkets. Jekk dak aċċettabbli għalih għalija mhux aċċettabbli. Okay, għax aħna mhux qed immexxu supermarket hawnhekk qed nitkellmu dwar is-saħħa tan-nies. Huwa semma r-rapport li ħareġ il-Kummissarju dwar is-saħħa maħtur fl-Uffiċċju tal-Ombudsman fejn ikkonferma li s-sistema tax-xiri tal-Gvern taħti għal problema tal-mediċini out of stock. Joseph Muscat qal li jekk il-Gvern jindirizza din il-ħela u l-ineffiċjenza, is-sistema tal-kura f'pajjiżna tista' titjieb. Temm jgħid li l-Gvern huwa kommess li s-saħħa tibqa' b'xejn għal kulħadd.